F'dinja fejn l-informazzjoni falsa tinfirex malajr u s-superfiċjalità spiss tirbaħ, il-formazzjoni tagħkom issejħilkom għax ħaġa tassew profonda, l-onestà. Kien dan il-messaġġ li wassal l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi waqt il-quddies ta' Ratti l-Ħajl l-Alla fil-gradwazzjoni tal-istudenti post-gradwatorji tal-Università ta' Malta li saret l-erba' 25 ta' frar fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fejn semma 4 sinjali fundamentali li għandhom jikkaratterizzaw il-ħajja tagħhom: is-sinjal tal-onestà, tal-integrità, l-kreattività u s-servizz. Illum is-soċjetà hija bilanċ għal professjonisti u mexxejja integri li tista' tafdhom. Il-kwalifika tagħkom tagħtikom kompetenza. L-integrità tagħtikom kredibilità. Dwar il-kreattività, l-Isqof Awżiljarju Gallia Kurmi qal li l-erf mhux għarfien wieqaf imma għarfien kreattiv, applikat għal sitwazzjonijiet konkreti. L-istudji tagħkom tawkom għarfien speċjalizzat. Mad-dinja tagħna ma teħtieġ esperti magħluqa fis-swali dojoq jew f'torrijiet maqtuwa. Teħtieġ ħassieba kreattivi, nisa u rġiel kapaċi jibnu pontijiet bejn dixxiplini, kulturi u ġenerazzjonijiet. L-Isqof Awżiljarju Gallia Kurmi tkellem ukoll dwar is-sinjal tas-servizz. Tkun xi tkun qasam tagħkom intom sejħin tibnu strutturi li jipproteġu l-vulnerabbli, jippromovu l-ġustizzja, jinkoraġġixxu s-solidarjetà u jsaħħu l-komunità. L-aqwa kejl tas-suċċess tagħkom mhux ir-rikonoxximent li tirċievu imma l-ħajjiet li jittiebu għax intom ħadtu ħsiebhom. Fit-tmiem tal-omelija l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi wissa dwar il-ħażen tas-soċjetà. Fis-soċjetà tagħna intom se tiltaqgħu ma' realtajiet ta' polarizzazzjoni, ta' korruzzjoni, kilba l-flus, inugwaljanzi, degradazzjoni ambjentali u telf ta' fiduċja. L-eċċellenza akkademika waħedha ma tfejjax dawn il-feriti. Imma gradwati b'sens etiku b'qalb ta' servizz jistgħu jagħmlu d-differenza. Intant il-gradwazzjonijiet tal-istudenti post-gradwatorji mill-Università ta' Malta se jsiru bejn it-2 ta' Marzu u l-ħamis 12 ta' Marzu.